jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fuq Facebook, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kiteb li ħerqana l-opportunità li se jiddefendi l-integrità tiegħu fid-dawl li l-inkjesta maġisterjali tal-Vitals tista' twassal biex jissejjaħ quddiem il-qorti tal-Maġistrati. U qal li sal-lum għadu ma jafx fija l-inkjesta u x'konklużjonijiet waslet għalihom. Iżda dan bl-ebda mod mu jinkwetaħ, anzi bil-kontra, għaliex dejjem mexa b'mod korrett u skont il-liġi. Fakkar kif tita' żmien ilu brabta ma' dan il-każ saru allegazzjonijiet serji imma anonimi fuq l-opera tal-Ministeru tiegħu. Kienu stess li marant il-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestigah u offra l-kooperazzjoni sħiħa tiegħu. Hawnhekk qal kif ir-risposta tal-Kummissarju kienet li l-każ ġie investigat fid-dettall u m'hemm ebda bażi biex tittieħed xi azzjoni kriminali. Chris Fearn qal m'għandux dubju li l-istess se jirriżulta fit-tmiem dan il-proċess. F'dikjarazzjoni skjetta kiteb li mhux kull inizjattiva jew proġett li nida bħala Ministru dejjem irnexxa f'kull aspett. Iżda qal li dejjem aġixxa fl-interess tal-pazjent u tal-pajjiż u assolutament qatt ma xi reflejn ksur ta' liġi jew ta' etika ministerjali. Għalhekk niddikjara li m'għandi assolutament ebda dubju li l-qorti mhux se ssib xejn ħlief l-innoċenza intira tiegħi. Nagħmilha ċara li qed nitkellem dwari u dwari biss. Bħala Ministru ċittadin ta' pajjiż demokratiku Ewropew nibqa' nemmen bisħieħ li l-ġustizzja m'għandha tħares lejn wiċċ ħadd u tidher li hekk qed tagħmel, temm jgħid id-Deputat Prim Ministru.